Fl-ewwel 10 xhur ta' din is-sena kien hemm aktar minn 1500 reġistrazzjoni ta' kondominji jew tibdil ta' amministraturi ta' kondominji mal-Aġenzija Reġistrazzjoni tal-Artijiet. Dan ħareġ minn tweġiba parlamentari li tal-Ministru għall-Artijiet u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzot Soppardi għall-mistoqsija tad-deputat Laburista Carmelo Abela. L-amministraturi ta' kondominji huma rikonoxxuti mill-liġi dwar il-kondominji u għandhom rwol importanti ħafna fl-amministrazzjoni ta' partijiet komuni fi blokok ta' appartamenti. F'ħafna każi jkunu dawn l-amministraturi li jieħdu ħsieb li l-partijiet komuni jinżammu fil-stat tajjeb ta' tindif u manutenzjoni. Mit-tarif moti fil-Parlament jirriżulta li mill-bidu ta' sena l-hawn kien hemm kważi 600 amministraturi ġdid f'Malta u 106 f'Għawdex, fejn ukoll infetaħ uffiċċju ġdid. Ħareġ ukoll li kien hemm 792 f'Malta u 64 f'Għawdex amministraturi li reġistraw it-tiġdid tagħhom jew bdil tal-istess amministraturi. Dan fil-waqt li kien hemm numru ieħor ta' persuni li rreġistraw regolamenti mal-Aġenzija. Dwar dan tkellimna ma' Andrew Xwiereb, kap ta' sezzjoni tal-kondomini fih dan l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi, l-MDA. Il-popolarità tal-reġistrazzjoni tal-kondominju qed tiżdied. Qed tiżdied mhux biss għaliex qed jiżdiedu il-bini, mhux qed jiżdiedu l-kondominja, kif nafu il-bini jibqa' dejjem jiżdied u għandek iktar u iktar nies li bejniethom qed jippruvaw qed jorganizzaw il-bini u l-manutenzjoni ta' dak il-bini bejniethom. Xwiereb spjega li dwar is-suġġett irid ikun hemm aktar għarfien u xi tfisser meta wieħed jirreġistra bħala amministratur. Il-fatt li wieħed jirreġistra l-kondominju mal-Land Registry tagħmel żewġ affarijiet. Want irreġistra lill-amministratur dak il-persuna jew persuni li ħajkunu qed imexxu il-bini, il-manager. Jew inkella wkoll tirreġistra rules and regulations, il-linja gwida li ħajmexxu li fuqhom is-sidien ħajjimxu u jmexxu il-bini.